Il-Gvern jgħat jistaħba u juża l-Awditur Ġenerali biex ikompli jtawwal il-proċess għal xejn. Il-verità hi li l-Awditur Ġenerali diġà sab li kien hemm ħadma li tista' tkun parti minn korruzzjoni. Dan huwa dak li stqarew mal-Net News Paul Paċ, il-President tal-MUMN u l-President tal-MAM Martin Balzan, wara li fl-aħħar jiem il-Prim Ministru Robert Abela talab biex l-Awditur Ġenerali jerġa' jinvestiga d-deal tal Stewart għal beħ ta' 3 sptarijiet biex jara kemm intefqu flus. Iżda kif kulħadd jaf, f'Diċembru tal-2021 l-Awditur Ġenerali kien diġà stqar li f'dan id-deal kien hemm ħadma. Fil-kommenti tiegħu dan l-istazzjon Paul Paċ tenna li l-Gvern qed jagħmel dan kollu biex itawwal il-proċess u li l-Gvern jagħti juri li lanqas jaf sar minnhom il-flus li ta'. Għaddejnilhom flus li aħna stess, il-Gvern stess, lanqas jaf sar minnhom jew għax għaddejnihomlhom. U issa qed nistaħbew wara l-Awditur Ġenerali. U dilajta tal-Awditur Ġenerali li ħareġ rapporti massivi fuqhom, huwa sempliċement biex intawlu proċess li huwa xejn għax dawn suppost il-Gvern għandu jkun jaf li l-investimenti kellhom isiru u ma sarux. Paul Paċ tenna li l-Gvern qed juri nuqqas ta' responsabilità u li l-flus lanqas jaf fejn nefaqhom. Jidher biċ-ċar li l-Prim Ministru qed jistaħba wara l-Awditur Ġenerali u din ngħid għal xiex. Jiġifieri dan ta' għaddejnilu bil-flus ta' miljuni kbar li huma flus tat-taxxa tal-poplu li ħallas il-poplu minn butu. U letteralment issa laqqas nafu għal xiex għaddejnihomlhom. Infatti li waħda mill-affarijiet li ġie mqabbad l-Awditur Ġenerali huwa mill-Prim Ministru huwa biex jara li xi proġetti investimenti li ma sarux biex nitolbu l-flus lura. Allora l-mistoqsija tal-poplu Malti mhux tal-MUMN, tal-poplu Malti jekk dawn ma kienx qed isiru dawn l-investimenti. Bliema raġuni għaddejnilhom il-flus. Martin Balzan min-naħa tiegħu tenna li l-Awditur Ġenerali diġà wettaq ir-riċerka tiegħu u tefa' dawl fuq il-fatti kif huma, speċjalment kif dan id-deal kien ħadma. Għalkemm it-tabib Balzan tenna li l-Awditur issa jaf jikkjarifika jekk il-ħadma hux akbar minn dak li ħsibna. L-Awditur ewwa ġa sab li kien hemm kollużjoni. Il-kelma Maltija hija ħadma li tista' tkun parti minn korruzzjoni. Ewwa, jiġifieri dak il-kelim li juża, jiġifieri da ġarhom imma ewwa ta' ħaġa li qed ninnota jien huwa li n-numri li ta' l-Gvern il-Ministeru tal-Finanzi lill-Awditur Ġenerali kienu differenti minn dawk li kiteb fil-budget. Jiġifieri dali qed jgħidu li tnaqsu l-flus tal-pagi, l-Awditur għalulu li tnaqsu l-flus tal-pagi. Ewwa, fil-budget ma jgħidux li tnaqsu l-flus fil-pagi, jien li forsi jista' jkjarifika jekk il-ħadma xi kbar mill-li qalulu. U qal ukoll il-Gvern jeħtieġ li jmur il-qorti u jinvolvi l-Europol u l-FBI biex jinvestigaw fejn marru l-flus. Jagħmel fl-opinjoni tiegħi żewġ affarijiet wara imur il-qorti. Għax il-qorti l-Awditur ma is-sentenza tiegħu hija parir lill-Gvern, mhux ma torbotx, imur il-qorti. U bħalma għamlu fil-każ fil-tim ta' Defni Karmana Galizja, indaħħal il-Europol, indaħħal l-FBI, ħalli daw illum jitraċċaw l-flus. James Aronellu, Net News.